Il-ħamis filgħodu fil-Paradise Bay Resort Hotel fiċ-Ċirkewwa ġie inawgurat proġett ta' sistema ta' pannelli tax-xemx. Permezz ta' dan l-investiment se tissaħħan il-pixxina interna fih dan il-lukanda li tesa' 400 metru kubu ta' ilma kif ukoll il-masħun fil-kmamar. Dan il-proġett se jfisser tnaqqis fl-ammont ta' fuel użat fin-nefqa tal-enerġija u għalhekk inqas emissjonijiet. Fuq perjodu ta' 6 xhur bejn Ġunju u Diċembru in-nefqa ta' fuel naqset biktar minn 20,000 euro. Għaldaqstant dan il-proġett li sew mal-85,000 euro se jkun ġab l-investiment lura f'madwar 2 snin u nofs. Fl-istess waqt l-emissjonijiet ta' diossidu karboniku fuq perjodu ta' 6 xhur naqsu biktar minn 79,000 kilo. Ridna nagħtuhom gas service extra li konna pool ġewwa li heated u iddeċidejna li nagħmlu dan investiment biex mingħajr ma nżidu running cost inkunu nistgħu nibqgħu nofru servizz ta' pool sħuna. Il-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella sostna li sistema bħal din toffri benefiċċji għaliex naqqas il-pis kemm finanzjarju kif ukoll fuq l-ambjent. Qal li llum qed tikber il-kuxjenza dwar il-kura tal-ambjent u green tourism fejn it-turist jippreferi jażel destinazzjoni li tniġġes inqas. Għalhekk inizjattivi bħal din isarfu fġid tal-lukanda, it-turist kif ukoll għal pajjiżna. U għażiet jgħid li għal-ġejjieni qed tiġi kkunsidrata l-possibilità li l-Gvern joffri servizz ta' pariri professjonali lil negozji bħal lukandi biex itejbu l-konsum tagħhom. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi ħeġġeġ lil lukandi oħra biex isegwu l-eżempju ta' din il-lukanda biex sas-sena 2020 pajjiżna jilħaq lan li 10% tal-enerġija tiġi minn sorsi alternattivi. Fil-fatt minn barra l-proġett tal-pannelli tax-xemx din il-lukanda tul is-snin investit f'sistemi oħra li naqsu l-pis fuq l-ambjent u finanzjarju bħal tidwil permezz ta' dawl naturali u LEDs kif ukoll riċiklaġġ